Il-gvernu huwa impenjat li f'momenti ta' sfida jiftaħ lil-qux u jbaħħar b'mod aktar b'saħħtu u l-qudiem. Dan spjegaħ il-Prim Ministru Joseph Muscat, illi saħaq li permezz ta' ridda tajba u b'forza ta' perżważjoni jintlaħaq ftehim kif ġara eżattament fil-ftehim li ġi ssiġillat bejn il-gvern u l-Assoċjazzjoni Medika Maltija. Qbil li wara bosta diskussjonijiet wassal sabiex f'Malta jkun hawn servizz ta' saħħa mingħajr ħlas ta' kwalità għolja u fl-istess waqt ser ikun tal-aħjar benefiċċju għall-pazjent. Gvern li għall-kontlarju ta' ħaddieħor illi għażel li jipprova jagħmel gwadan politiku wasal għal soluzzjoni li hija tajba għal kulħadd. Aħna naħdmu bil-forza tal-persważjoni, mpoġġu bil-qiegħda ma' min ma jaqbilx magħna u naslu għal ftehim ma' kulħadd. Min barra dialogu l-Prim Ministru spjega kif dan il-gvern ħaħsib li bil-liġi tal-istampa isaħħaħ ħidmet il-ġurnalist. Saħħaħna idejn il-mezzi tax-xandir. Tajnijhom aktar libertà tal-istampa. Tajnijhom aktar saħħa f'dak li jiktbu. Issa mhux aktarx żgur illi dan kollu ħajintuża kontrija l-ewwel wieħed. Imma aħna hekk qegħdin biex nsaħħu. Punt fundamentali tad-demokrazija tagħna bħal mija l-istampa u jien gburi anke jekk inkun jien l-ewwel wieħed vittma ta' dawn il-bidliet vittma f'sens li jintużaw kontrija jien kun gburi li jien qed immexxi gvern illi daħħal dawn il-liġijiet illi jsaħħu l-libertà tal-espressjoni ġewwa pajjiżna. Lil minn dan, il-Prim Ministru Joseph Muscat innota kif mill-ħlasijiet tas-sidien biex jirregolarizzaw djarhom, il-Gvern ħareġ bl-iskema Ir-Restawra Darek. Inizjattiva b'fond ta' 10 miljun euro li nħatfet f'temp ta' 10 tiem minn sidien li jridu jirranġaw l-istruttura tad-dar antika tagħhom. Fond li ma sewx ċentezmu wieħed mit-taxxi u li ser iwasslu għal proprjetajiet u djar ta' kwalità ogħla. Joseph Muscat enfasizza dwar il-ħolma li għandu dan il-gvern. L-kol kemm aħna ngħixu f'pajjiż l-aktar avvanzat fid-dinja u li jirregola t-teknoloġiji ġodda f'dak kollu li għandu x'jaqsam ma' servizzi finanzjari kif ukoll l-industrija tal-blockchain. B'dan tal-aħħar dejjem qed ikompli jikber b'investituri ġganti barranin jitfgħu ħarsthom fuq Malta sabiex waqfu l-operat tagħhom f'pajjiżna u fl-istess waqt ikomplu jiffurmawha għas-snin illi ġejjin.